Il-Partit Nazzjonalista nieda inizjattiva li permezz tagħha ser issir maħduma magħmula minn 1000 biċċa ta' ċeramika bl-arma tal-Partit Nazzjonalista fejn wieħed se jkun jista' jikkontribwixxi permezz tal-għoti ta' donazzjoni ta' 500 euro l kull parti tal-maħduma. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' Hekk u s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino żaru l-istudios ta' Mediterranean Ceramics fejn sar ix-xogħol fuq il-maħdum. Il-proċess biex sar dan il-maħdum beda billi sar disin bħala gwida ta' kif mistennija tkun il-maħduma finali. Minn hemmhekk beda il-qtuħ ta' maħdum żgħir biex wara ingħataw il-kulur abjad tal-bażi. Eventwalment il-maħdum kollu ingħaqad flimkien u bdiet tinżebaħ il-forma tal-arma. Dan l-istess proċess sar darbtejn biex ikun hemm żewġ maħdum identiku li qed iserraħ ma' xulxin. Il-maħdum tpoġġa fil-fojer tad-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn fit-tmiem il-maratona ġbir ta' fondi ġiet Imnedija din l-inizjattiva. Id-donazzjonijiet kollha b'risq dan il-proġett ser ikunu qed imorru fajnuna għall-Partit Nazzjonalista.